L-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi, l-ERA, qed tipproponi li l-pompi tal-petrol ma jiġux ikkunsidrati fard barra miż-żona tal-iżvilupp ODZ, meta din tkun art mhux mittifsa. Dan ħabbru l-Ministru responsabbli mill-Ambjent José Herrera f'konferenza tal-aħbarijiet fejn saħaq li huwa talab lill-ERA li hija r-regolatur ta' dan is-settur sabiex tipproponi r-reviżjonijiet tal-Fuel Service Stations Policy li daħlet fis-seħħ f'April tal-2015. Il-Ministru spjega li f'każ ta' siti li huma kkunsidrati bħala ideali għall-iżvilupp ta' fuel service stations, l-ERA proponiet li jkun hemm restrizzjonijiet fuq id-daqs kif ukoll fuq l-għoli ta' dawn il-binjiet. Infatti permezz ta' dawn il-proposti tnaqset l-art li fuqha tista' tinbena pompa tal-petrol barra miż-żona tal-iżvilupp, hekk kif minn 3000 metru kwadru issa ġie 2000 metru kwadru. Tkellimna dwar dan f'aktar dettall mal-kap eżekuttiv tal-ERA, Dr. Luis Piteri, li spjegat ma' News l-am prinċipali ta' dawn l-emendi. Fir-rigward ta' ODZ, illimitajna illi biss upgrade ta' fuel stations li diġà jinsabu f'ODZ jista' jibqgħu hemmhekk. Fil-każ ta' new fuel stations u anke relocation, hemmhekk aħna qegħdin nipproponu illi imorru f'siti oħrajn, però mhux f'ODZ. Dak huwa l-iskop prinċipali ta' dawn l-emendi pratikament. Fir-reviżjonijiet tagħha l-ERA qed tipproponi li din il-policy għandha ddaħħal miżuri sabiex ikun hemm distanzi aktar adegwati bejn il-pompi tal-petrol. Dawn l-emendi mistennija li jkunu preżentati f'aktar dettall nhar it-tnejn li ġej fil-Parlament lill-Kumitat tal-Kamra dwar l-Ambjent u l-Ippjanar tal-Iżvilupp, fejn wara li din tilħaq l-għanijiet tagħha imbagħad tgħaddi għal konsultazzjoni pubblika.